Ħana gruppi politiċi fil-Parlament Ewropew, il-partiti Ewropej, il-Partit Popolari Ewropew, il-Soċjalisti Ewropej, il-Ħodor Ewropej, il-Liberali, dawn kollha ħajjingħaqdu biex jipproponu bniedem wieħed li jmexxi l-lista tagħhom kollha. L-ewwel ħaġa li jridu jagħmlu, u din wkoll tajjeb li nifhmuha, l-ewwel ħaġa li jridu jagħmlu huwa li jqasmu il-karigi differenti fil-Parlament Ewropew. U jqasmu wkoll liema MEP ħajrappreżenta l-grupp politiku tiegħu foqsma differenti. Għalissa għaddej proċess ta' influenza bejn il-partiti Ewropej, partiti nazzjonali li mbagħad jiltaqgħu fora Ewropej fejn qed jippruvaw jimbuttaw kandidati jew ieħor jew jaraw jeżaminaw liema kandidat ikun l-aħjar biex jiċċallenġja biex jisfida għal post prinċipali li huwa il-post tal-President tal-Kummissjoni Ewropea.